Mikiel Attard, saċerdot, għex bejn l-1933 u s-sena 2004. Mikiel twilet fin-nadur Qaddis nhar l-1 ta' Ottubru, l-ewwel fost 12 l-aħwa, iben Koronto u Anna Nita Bone, billi kien jaħdem Malta bħala kuntrattur u bennej missieru kien mar joqgħod bil-familja b'kollox fil-Ħamrun u hekk Mikiel għadda l-ewwel 6 jew 7 snin ta' ħajtu joqgħod Malta. Fl-1940 wara li faqqat it-tieni gwerra dinjija, Koronto iddeċieda li jirritorna lura bil-familja tiegħu lejn raħal twelidu. Hawn iċkejken Mikiel beda jiffrekwenta l-mużew fejn fl-1945 ġie aċċettat bħala kandidat. Ta' 10 snin beda wkoll jistudja fis-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu. Mis-superjuri u l-għalliema kienu miżmum bħala student intelligenti, serju, eżemplari u ta' ħajja tajba u attent biex iwettaq dmirijiet u sewwa. Aktar tard huwa ddeċida li jimxi wara Kristu fit-triq tas-saċerdozju. Bħala seminarista huwa kien kapaċi jitħaq u jiċċajta ma' sħabu imma fl-istess ħin iħobb il-ħajja ta' ġabra u talb. Huwa ġie ordnat diaknu mill-Isqof Monsinjur Giuseppe Paċ fl-20 ta' Deċembru tas-sena 1958 u presbiteru fit-12 ta' April tas-sena 1959. Fost il-ħidmiet pastorali li wettaq bżielu kbir, Mikiel ħadem ħafna maż-żgħażagħ. Għal ħafna snin kien direttur spiritwali tal-futbol klabb Nadur Youngsters, fejn barra mit-talb qabel kull partita qatt ma kien jonqos li jgħaddilhom kelma tajba. Huwa kien jorganizza laqgħa fix-xahar għaż-żgħażagħ tal-parroċċja tiegħu u aktar tard waqqaf il-grupp ta' talb imsejjaħ GYM Ġim Talb Madonna ta' Pinu. Huwa beda joħroġ ukoll il-fuljett ta' darba fix-xahar il-ħbieb isejħu. Baqa' ħafna attiv fil-mużew u spiss kien iżur id-diversi oqsma ta' Qaddis. Huwa ħabb ħafna lis-saċerdoti u ħadem kemm felaħ biex jgħinhom f'kull bżonn tagħhom. Fl-1966 beda joħroġ fuljett għal-jum Aġġornamento li fih kien jitratta temi spiritwali u pastorali attwali. Huwa dejjem ħadem id fit mal-isqof tiegħu fi spiritu ta' komunjoni u ubbidjenza u għen lil sħabu s-saċerdoti jgħixu f'dan l-ispirtu. Anke meta ma kienx mifhum jew sab lil min ma jaqbilx miegħu huwa dejjem ċarrab kollox fiskiet għall-imħabba ta' Kristu. Kellu ħeġġa kbira għall-irwieħ kien lest jissakrifika lilu nnifsu anki sa tard bil-lejl biex jisma', ifarraġ u jgħin lil dawk kollha li kellhom bżonn l-għajnuna tiegħu fil-qrar jew fid-direzzjoni spiritwali. Ħafna nies, fosthom numru kbir ta' saċerdoti u reliġjużi, kienu jżommu bħala direttur spiritwali tagħhom. Mix-xhieda ta' ħajtu u mill-erf tal-ispirtu li kellu, gawdew ukoll għal ħafna snin is-seminaristi Qawċin fil-formazzjoni tagħhom għas-saċerdozju. Kien fil-fatt direttur spiritwali fis-seminarju Maġġuri mill-1970 sal-1996. Mikiel kien jibqa' jsegwihom anki wara l-ordinazzjoni u meta kienu jkunu imsifrin. Kellu spiritu missjonarju kbir. Fit-2 ta' Ottubru tas-sena 1982 huwa waqqaf il-grupp missjonarji Qawċi bil-għan li jnissel u jsaħħaħ l-imħabba lejn il-missjonijiet u jorganizza aħjar il-ħidmiet lokali favur il-missjoni. Ma dan il-grupp huwa organizza esperjenzi missjonarji fl-Eġittu, il-Kenja, l-Etjopja, il-Pakistan, l-Indja, il-Brażil, it-Tunesija, l-Alġerija u l-Peru. Kien iħobb sinċerament lill-art twelidu, jħossa ħtiġijiet tal-poplu u jinteressa ruħu fil-ħtiġijiet soċjali. Stinka biex il-moviment azzjoni soċjali jibda jwettaq il-ħidma tiegħu f'Qawdex ukoll. Kien saċerdot ferħan li għex is-saċerdozju tiegħu b'mod sħiħ. Is-sigriet tiegħu kien l-għaqda intima tiegħu ma' Alla permezz tat-talb.
Kellu devozzjoni kbira lil Ġesu Ewkaristija u lejn il-Madonna ta' Pinu. Kellu mħabba kbira għall-Quddisa ta' kuljum, għall-meditazzjoni tal-kelma ta' Alla, għall-Liturġija tas-Sigħat u għar-Rożarju. Lill-Madonna ta' Pinu li spiss kien iżura fis-santwarju tagħha kien jafdala kull ħidma tiegħu. Huwa kellu xewqa kbira li ħdejn is-santwarju ta' Pinu jitrawwem xi ordni ta' patrijiet kontemplattivi, iżda dan it-tentattiv ma rnexxiex. Għen ukoll biex tinfetaħ komunità tas-Surijiet Dominikani tal-Klawsura fix-Xara, iżda anki dan il-proġett rah ifalli quddiem għajnejh li ma' żewġ esperjenzi ikkawżawlu dbatija interjuri kbira. Iżda hu ta' bniedem spiritwali li kien għaraf jaċċetta dawn il-fallimenti bi spiritu ta' fidi u rassenjazzjoni f'idejn Alla. Kien jemmen li Alla għandu iż-żmien u t-triqat tiegħu u ma ħalla xejn jaqtalu qalbu. Is-saħħa fiżika tiegħu kienet dejjem xi ftit dgħajfa, iżda hu b'kuraġġ u fiduċja fl-għajnuna tas-sema qatt ma żamm lura milli jagħti lilu nnifsu tal-aħħar. L-ispirtu ta' sagrifiċċju u r-rabta ta' qalbu mar-rieda tal-missier li wera f'kull ħidma pastorali tiegħu urja speċjalment fl-aħħar snin tal-mart tiegħu. Kien ilu jbati ħafna minn diversi tipi ta' mart kroniku fosthom l-ażma u l-Parkinson disease sakemm fis-sena 2000 kellu jinxteħed fis-sodda għal kollox. Hemmhekk baqa' joffri lilu nnifsu bħala offerta ħajja lil Alla sakemm miet fama ta' qdusija fit-30 ta' Lulju tas-sena 2004. Fit-2 ta' Awwissu sar il-funeral tiegħu li għalih attendew 116 il-qassis. Kienu preżenti wkoll il-President ta' Malta, il-Prim Ministru u personalitajiet oħra flimkien ma' folla kbira ta' nies minn Malta u Għawdex.